Għal numru ta' sigħat, bosta kienu dawk li setgħu jitlu kemm xejn fid-dinja tar-raħħal Malti u jara mill-perspettiva tiegħu ix-xogħol li dan jagħmel. Permezz tar-raba' edizzjoni tal-Festa tal-Ħalib bħala Rawr, numru ta' tfal setgħu wkoll jesperjenzaw il-proċess tal-ħlieb tal-baqra kif għamlet din it-tifla. Qed nagħleb il-baqra. U qed togħġbok l-attività u hekk? Iva. U tagħlim xi ħaġa ġdida? Aha. Impinġi u nagħleb il-baqra. Ma setax jonqos li bħala parti mill-inizjattiva tal-kampanja Naturalment Malti, wieħed seta' wkoll jduq prodotti bbażati mill-ħalib mhux biss ikel iżda anke ħelum. Kik minnhom li kien għax-xiri kellu għan filantropiku warah hekk kif il-bejħ tiegħu mara l-Puttinu Cares. Iżda x'intoġob l-iktar minn din l-attività? Nfittxhom dawn l-attivitajiet, tgħid xi ħaġa sabiħa lokali, tuħu gost, tgħid xi ħaġa friska hekk maħduma mill-lokal tal-ambjent u ma niddequx li ġanka tara xi annimali u hekk. Meta xħadu għam affarijiet kuljum ta' kuljum dawn tara pereżempju il-mos u hekk huma ħlejjaqs kbir. Ħadd gost li hawn ħafna nies qed juru fuq il-baqar u hekk u ħadd gost jien. Attrazzjoni oħra kienet mawra frazzett tipiku tal-baqar tal-ħalib, b'attivitajiet oħra mmirati għat tfal b'karattri sinonimi magħhom. Għal din l-attività kien hemm ukoll stands informattivi fosthom ta' Tree for You u tal-promozzjoni tas-saħħa.